U nilqawkom għal episodju ieħor ta' Triq Tagħna. Jgħatek għaliex dejjem tkun preparat fil-ħajja. Din il-ġimgħa ħanitkellmu dwar triq l-arar tal-1979. U hija preparat. Maltem kbir jolqot lill-Gżejjer Maltin. Għal-ħabta tal-5:15 fil-għaxija bdiet niżla x-xita u damet sa tard bil-lejl. F'24 sija niżlu bejn wieħed u ieħor 100 millimetru ta' xita. Fl-aktar lokalitajiet li ġew milquta fejn normalment ibatu mill-arar kien hemm xeni ta' devastazzjoni fejn siġar, proprjetajiet u anke vehikoli ġarbu ħsarat kbar. Sfortunatament kien hemm 3 min-nies illi mietu u 2 li ma stawx jinstabu fejn imbagħad finalment mietu 4 min-nies f'din il-ġurnata. Tajjeb li ngħidu fatt ieħor li ġara fil-witt tas-sewda f'Ħalqormi inġarret il-ħmara tan-Najju. U issa ħanaraw ftit in-nies li kienu jgħixu f'dak iż-żminijiet x'ser jgħidulna. Daħalli ħafna ilma ġewwa. Sawnek? Mela ġewwa. Il-ħanina ola mela. Mela. Alla volja għandi tarġa. Ma x'jismek l-ewwel ħaġa? Jiena Jeffrey, taw ma hija. Jeffrey, tgħidlix il-kont arma bil-ħaxix dak. Kont għodni noħodtieti dak iż-żmien 6 snin kelli. 6 snin. U x'tiftakar jew x'ismahom? Konna noqogħdu faċċata hemmhekk ara. Niftakar kienet l-iskola sal-4 ta' wara f'sinar dak iż-żmien. U aħna peress li mill-wiet, il-ġenituri tagħna kienu jitilgħu teraw il-maltemp imorru jkellmu il-madam u jiġbruna kmieni u ġabarna wieħed u kif samaw bil-karozza. Tiġi l-mewġa tal-ilma ngħidu aħna meta jinġamal ilma f'daqqa u jibda ġej. Bħal ta' tsunami f'daqqa. Konna d-dar ġewwa nittawlu hekk għall-barra u tara l-ilmijiet għaddejjin. U karozzi weqfejn, jimxu mal-ilma. U ma mitu xi nies ukoll. Kienu mitu xi 4, Jeffrey 4 mietu, xi 4 kienu mietu għandu kun. Xi 4 kienu mitu xi 4 u ħafna siġarit għaxtu u jinġaru mal-widina u mal-ilma. ħafna niżerqu, però kien jagħmel ilma ġilli jagħmel ma kien darba għamel ħafna. U inti jekk tiftakarx kont tagħmel dakinhar inti jekk meta bdiet ix-xita? Jiena id-dar kellna ċerta ħbula, slifni omnhom biex jorbtuhom ma' s-siġar li kien hawn. Ġifieri rabtu ħbula ma' s-siġar? Biex in-nies minn hemm naħa jmorru naħa oħra. Mela kemm kienu għala l-ilma? Kienu għala, qabel żmien, qed taraw dak il-garaxijiet hemm, qed tara dak l-isem fejn dak tal-alluminju xi fid inqas minnha. In-nies semmewna il-livell tal-ilma u biex nurukom kemm kien kbir l-arar, immaġina Sander qiegħed fil-livell tal-wiet, ġifieri kien hemmhekk u wola sa kważi nofs dawk il-garaxxijiet ukoll. Ġifieri immaġina kemm kien hawn ilma. U ġie f'daqqa waħda ġie jżomm jala 5 piedi ilma hekk. U vera xi dajsa wkoll. Kien hemm dajsa fuq karru hemm ġew. Inqalat minn fuq il-karru hekk u ħarġet hawn mill-wiet. U kien hawn warblu hawn fin-nofs tal-konkos l-antika inti ma tiftakarx iżżar minni. Għax konna nitilgħu miegħu dak biex naqbdu l-bejtiet. U mbagħad wieħed il-karru tagħha x'kien seħħa jtajjara kien jixxokkja kull ma huwa isfel. Istrina. Kien hawn hekk daqshekk ilma ta'. Ara, immaġina l-għada x'inwaqfet ix-xita x'kien hawn fit-tieni. X'waqfet ix-xita mbagħad min ikun dilettanta biex jibqa' jiftakar, kulħadd joħroġ jipprova jdur biex jiġbed ir-ritratt u jżommhom tifkira ta' dakinhar. Biex tifkira sabiħa imma ifhem on the whole wara tgħid. Għadda kollox biċ-ċilġejt. Għadda kollox biċ-ċilġejt u il-Malteb tkun taf xi jsarraf meta jkun rasu jibsa. Liċenzja mħallsa. Kien hawn daqshekk ilmaw il-wiet kollu, Itnimmaġinaw. X'mara, letteralment. Tsunami. Tal-biża missa l-grazzja tal-la. Qabel hawnhekk ħalba xi taqsħon tgħaddi. Ma jibbejnietna xi bisa basta. Ma rridux baxxu. Le, xorta trid tibla wara samani jgħadda. Thank you. Imma xorta minn hawn niġi nixri. Mhux hekk għal-ares le.